Illum l-erba' 27 ta' Mejju. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nitolbu llum għal dawk li qed jiddubitaw falla fiċ-ċirkostanzi preżenti. Nitolbu biex permezz tal-Ispirtu Santu il-mulej jqawwi fihom id-don tal-fidi u jkabbar fina l-koll il-ħeġġa biex ma ndumux ma niltaqgħu fil-knejjes tagħna biex bħala komunità nisranija nisimgħu il-kelma tiegħu u nirċevuh fl-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Uti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-Qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek u għall ħanin żomm il-Knisja tiegħek miġmuha fl-Ispirtu Santu biex tintrabat miegħek qalba kollha u tkun maquda brida waħda u safja. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: Ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamilkom għas-sieqa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jien naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfruwilix. U minn fostkom stess għad iqumu xi wħud li jgħallmu dak li huwa kontra s-sewwa, bil-ħsieb li jdawru d-dixxipli għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bidmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu, dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma konsagrati lilu. Fidda deb u l-biss ieħor ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom. Intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol ibes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil min hu fil-bżonn, waqt li niftakru fi kliem il-mulej Ġesu li qal: Min jagħti u aktar ħieni minn min jieħu. Kif temm jgħid dan niżel għall-kubteħ jitlob magħhom il-koll. Imbagħad infexxew il-koll f'bikja kbira u bdew janqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ibatu Alla il-qawwa tiegħek, wettaqu Alla dik il-qawwa li ħaddimt għalina lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm. Għalik is-slaten iġibu lotjiet. Alleluja, alleluja, alleluja. Slaten tal-art għannu lil Alla, faħru bid-daq lil Sidi l-mulej, lil dak li jirkeb fuq is-smewiet ta' dejjem. Arawh, sa jsemma leħnu leħen qawwi, għarfu l-qawwa ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, fis-smewiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu.
Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek mulej il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu refa' jnejh lejn is-sema talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni, u jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlif bin it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Imissa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jien tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jien m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek il-verità. Kif int batt lili fid-dinja, hekk jien nibat lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqaddsin permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Fit-talba li Ġesu għamel għad-dixxipli tiegħu fl-aħħar ċena u jgħid lill-missier biex iżommhom taħt il-ħarsien tiegħu. Hemm f'din it-talba dak is-sens ta' imħabba, ta' kura, ta' għoża, ta' protezzjoni li Ġesu kellu mad-dixxipli tiegħu u għalhekk jitlob lill-missier ħarishom f'ismek dawn id-dixxipli. U d-dixxipli kellhom bżonn li ħarishom il-mulej. Mhux biss għax kienu se jgħaddu mill-esperjenza qarsa tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu, imma wara il-qawmien tiegħu u bl-inżul tal-Ispirtu Santu fuqhom huma setgħu iħossu dan il-ħarsien tal-mulej, speċjalment meta kellhom jaffaċċjaw sfidi, diffikultajiet, persekuzzjonijiet huma u jxandru l-Evanġelju. U fit-talba innutaw xejn Ġesu jgħid ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. It-talba ta' Ġesu għad-dixxipli tiegħu ma kinitx li huma jaħarbu mid-dinja, mis-soċjetà, li jfittxu il-ken għalihom għal rashom, imma li jkunu fil-qalba tad-dinja u hemm ikunu xhieda tiegħu u hemm iwasslu l-Evanġelju. Talba li għamel Ġesu għad-dixxipli għamilha għalina l-koll. U aħna għandna bżonn ħafna li nitolbuh iżommna taħt il-ħarsien tiegħu. Dan iż-żmien inħossuha ħafna din, ma f'kull żmien għandna bżonn il-mulej iżommna taħt il-ħarsien tiegħu. U nitolbuh kif qal Ġesu biex iħarisna mill-ħażin.
Kemm il-ħażin niġi nħossu fina stess biex ma nħalluhx jirkibna. Aħna l-koll mitinbin u nafu kemm għandna bżonn nirċievu l-maħfra ta' Alla, imma nitolbuh il-grazzja biex il-ħażin ma jikkorrompix il-qalbna. Speċjalment biex aħna ma nkunux lesti li niġġustifikaw lilna nfusna fil-ħażen. Jiġifieri billi dak li hu ħażin insejħulu tajjeb ħalli nistgħu nkomplu nagħmlu il-ħażin f'ħajjitna. U nitolbuh ħaresna wkoll mill-ħażin ta' madwarna. It-talba li għamel Ġesu anki għalina hija nitolbok biex ma twarrabhomx mid-dinja, ma tħarishom mill-ħażin. Ma jitwarbux mid-dinja. Aħna li jitlob minna l-mulej mhuwiex li aħna naħarbu l-bogħod, li nfittxu r-refuġju tagħna billi ningħalqu għalina il-bogħod mill-soċjetà. Imma biex bil-qawwa tiegħu, bl-għajnuna li jagħtina hu, nistgħu nkunu xhieda tiegħu u sinjal ta' tama fis-soċjetà, fil-qalba tad-dinja. Dik hi l-missjoni li tagħna Ġesu. U għal din isejħilna u għal din jagħtina l-għajnuna. U allura li aħna li nemmnu fih ikonna fina din ix-xewqa anki li nimpenjaw ruħna fis-soċjetà kulħadd skont il-possibiltajiet tiegħu tagħha, imma li ikonna dan l-impenn fis-soċjetà fl-oqsma soċjali, politiku, kulturali, ekonomiku, fl-oqsma ta' komunikazzjoni, biex aħna hemmhekk inkunu sinjal ta' tama. Hemmhekk dawk l-oqsma inwasslu tassew il-valuri li nemmnu fihom nkunu wkoll dawk li nħeġġu il-bidla l-aħjar. Għalhekk biex aħna ma nittieħdux mill-ħażen imma bl-għajnuna ta' Alla nistgħu indakru is-soċjetà bit-tagħlim tal-Evanġelju li huwa tassew taġid għas-soċjetà. Għalhekk nitolbu l-mulej din il-grazzja llum fil-quddiesa, nitolbuh biex iżommna taħt il-ħarsien tiegħu, iħarisna mill-ħażin, imma jgħinna wkoll biex ma naħarbux il-bogħod mir-responsabbiltajiet tagħna fis-soċjetà, imma nistgħu naqduh fil-qalba tad-dinja u hemm inkunu kif jixtieqna hu sinjal ta' tama. Ewres u issa tal-bittana lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li għandhom diffikultajiet fil-fidi tagħhom biex inti tagħtihom l-għajnuna ħalli jissaħħu fil-fidi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll biex tgħinna ħalli ma jdumx ma jasal iż-żmien li aħna nistgħu niltaqgħu flimkien fil-Knisja biex nisimgħu l-kelma tiegħek, niċċelebraw l-Ewkaristija u naqsmu l-imħabba tiegħek bejnietna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li għandhom impenn foqsma differenti fis-soċjetà biex jistgħu jaqdu dan l-impenn tagħhom dedikazzjoni ma wkoll billi jagħtu xhieda wkoll tal-valuri li inti għallimtna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal morda kollha, għal dawk kollha li qegħdin b'xi mod jgħinuhom jagħtu s-servizz lilhom biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbuk mulej għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubbitek tajtna l-ħobs li din offrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jisir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubbitek tajtna l-imbit li din offrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju waqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet wera lilu nnifsu bid-der id-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-lej timxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddi tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġen Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Nistidinkom biex flimkien ngħidu t-talba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġo fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kattar fina mulej il-grazzja tiegħek bis-sem li nieħdu f'dan is-sagrament. U għamel il-qawwa tiegħu tnaddafna biex inkunu nistgħu dejjem nirċievu dan id-don hekk kbir tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Alla tana isma talbtana ejna u afmana, gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana da kitwiet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobijiet naħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżda nisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fost l-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fost l-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fost l-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fost l-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fost l-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fost l-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fost l-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Ispirtu Santu. Kif bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina l-inti omna għalik jisma it-talbtana ta' kitwilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna, ħarisna minnar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha, u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la daħanix f'tiġrid iżdaħlisna bid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina l-inti omna li kisma talbtana da kitwilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la daħanix fit-tiġrid iżdaħlisna bid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-din, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana, dak li twilet talina li tikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenna l kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-Glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għalina llum maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, ma daħniex fil-tiġrid biżdaħlisna bid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lil Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l kollha wejn dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-korikola tal-Anġli. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħniex fit-tiġrid biżdaħlisna bid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lil Missir u lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubiet nħarisna minnar tal-infern u ġenera u kolla u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajjaħluwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għali xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina urina wara dan t-turufnament li l-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ma daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lil Missir u lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem li fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missir eternalla. Enna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddisalla. Enna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Ommalla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Om li żjed safja. Itlopa lina. Om li żjed nadifa. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om blateba. Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa lina. Om tal-parir tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok aqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mena ta' qdosija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tjieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Ken tal-midinbin. Itlopa lina. Farax tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina.
Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jispoq inna dak li wedna Kristu. u Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost it-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Nistedinkom issegwu l-vlog tal-Arċisqof Charles J. Scicluna bit-titlu 5 snin minn Laudato Si fl-anniversarju tal-enċiklika tal-Papa Franġisku. Dan il-vlog issibuh fuq il-YouTube channel tal-Arċidjoċesi ta' Malta u fuq il-website www.knisja.mt fis-sezzjoni Vlogs tal-Arċisqof. Infakkarkom li fuq l-istess website tistgħu issibu wkoll id-direttivi tal-isfijiet dwar il-qudies tal-funeral li ġew ippubblikati nhar il-ġimgħa. Grazzi u nsellmilkom.